ħajja waħda għandna, ma nħoss li l-ħajja qasira. Jiena kont għalliema għaw Malta, tlaqt kollox, kelli dar għaw Malta, kelli kollox, tlaqt kollox u mort fil-kriżi, bla xogħol. Tħobb in-natura, is-solitudni u tbitter. 10 snin ilu Natalie Mikallef iddeċidiet titlaq għal kollox u tmur tgħix il-Greċja qalb il-muntanji fejn nies ftit li xejn jgħixu. Kulħadd kien jgħidlu kif ħajr nexxielek ma tara l-ħadd. Titla' hemm fuq ma għandekx ħwienet xejn, jiġifieri qisu bħal meta naħseb jiena Malta fi żmien il-gwerra kienu jaħżnu l-ikel. Jiena nagħmel hekk ukoll. Ngħid tara jtandisu għal 3 ġimgħat ħażna sakemm imbagħad jitla' xi ħadd u tgħidlu jien naf spiċċa lill-kafè itellgħalek. Jew nieżel xi ħadd għax propjament hemm 16 ir-ruħ jgħixu. Allura minnu tiela minnu nieżel u kulħadd jistaqsi qegħdin komunità, għandek bżonn xi ħaġa, nġiblek xi ħaġa. Imma inti dejjem trid ikollok fuq ir-riħ. Fis-sajf jitla' darba fil-ġimgħa tal-ħaxix u jtellgħalek xi affarijiet, jitla' darba fil-ġimgħa wieħed bil-ħobs. F'każ ta' emerġenza titla' ambulanza imma trid tistenna siegħa. Minkejja dan kollu hija tistqar li din il-ħajja tajna tagħmel dak li verament tħobb, tbitter. Fiksanti għadni kemm għamilt l-isptar sptar ġenerali ġifieri pubbliku għamilt il-ward ta' tfal, pinġejt il-ward kollu. Ħadli jisu 30 ġurnata, 200 sija, li rrid kelli ġen biex inlesti biex niġi nibda l-proġetti taw, ġifieri ikolli mpinġinaġġel. Mbagħad tibda toġani jidi. Sakemm nidra inħossa naqra diffiċli, sakemm mbagħad ngħid li ngħid issa tittiġi għandek ix-xogħol hawnhekk għax Malta niġi biex naħdem. Xogħlijiet oħra minn tagħha jinsabu madwar Malta, fosthom fi ġnien il-Paċi l-Gargur u postijiet oħra fil-Greċja. Wara 10 snin il-lingwa m'għadix ta' sfida għal Natalie għaliex stinkat biex tikseb kman tajjeb fil-Grek. L-iktar anka mit-tfal tal-limtu, għax jiena mill-żmien kont nagħtilla l-lezzjonijiet tal-arti mal-Gregi u kienu jgħidu li kellimhom bl-Ingliż. Ħalli jitgħallmu l-Ingliż u l-arti. Imma jkun ngħidulhom le kellmuni bil-Grek intom, għala tallimt minn għandhom.